Matul is-sena li għaddiet, kważi 707,000 resident f'Malta sifru barra l-pajjiż. Din kienet fisser żieda ta' 6% fuq l-2018. ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-2019 il-Maltin qattaw iktar minn 4 miljun u nofs lejl barra minn xtutna. U stmat li fit-12 xahar tas-sena li għaddiet, il-Maltin nefqu ma' 600 miljun u 6,000 euro, jiġifieri 7.6% aktar minn kemm nefqu fl-2018. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li bejn Ottubru u Diċembru tas-sena li għaddiet kważi 194,000 ruħ ivvjaġġaw barra l-pajjiż. L-NSO qal li dan l-ivvjaġġar żdied b'5.2% meta mqabbel mal-istess 3 xhur tas-sena ta' qabel. Dan ifisser li fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet kien hemm żieda ta' aktar minn 9,500 ruħ minn pajjiżna li sifru għal btala jew għal xogħol barra l-pajjiż. F'dan il-perjodu t-turisti Maltin qattaw kważi 1,300,000 lejl barra minn xtutna, żieda ta' 5.4%. Kważi nofs il-vjaġġaturi marru l-Italja jew ir-Renju Unit li baqgħu l-aktar żewġ destinazzjonijiet imfittxija mit-turist Malti. In-nefqa tal-Maltin matul dawn it-3 xhur laħqet aktar minn 160 miljun euro, żieda ta' kważi 8%. Dan ifisser li ras għal ras kull turist Malti li siefer f'dan il-perjodu nefaq medji ta' 827 euro matul il-btala tiegħu. Miċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika joħroġ ukoll li filwaqt li n-numru ta' turisti Maltin li sifru f'pajjiżi Ewropej żdied b'2%, is-safar tal-Maltin barra mill-Ewropa żdied b'27.5%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.